Wasalna fl-14 il-programm fl-att ta' l-Omer 49 ġurnata għal-festa ta' Pentekoste jfisser li illum qed nagħlqu it-tieni ġimgħa minn seba'. U bħal dejjem għandna skrittura li fuqha ħanifukaw il-ħsieb tal-ġurnata u għallum għażilt skrittura mill-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 1 vers 80 fejn tajtekka. It-tifel kiber u s-saħħaħ fruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Għalhekk l-iskrittura qed titkellem fuq dak li aħna nafuh bħala Ġwanni il-Battista. Waqt li nikbru kemm fiżikalment kif ukoll spiritwalment, wieħed mill-karatteristiċi li rridu naħdmu fuqu huwa propju il-paċenzja. Għaliex waqt li qed niżviluppaw bħal kull ħaġa oħra, irridu nistennew li il-proċess naturali jieħu iż-żmien tiegħu, ma nistgħux naġluh. Dana l-istess bħal meta għandek bidwi u għandu l-arqa, il-ħsad għadu mhux żmienu, imma pereżempju għax għandu bżonn il-flus ħanejdu hekk jaħsad dak li għandu u jmur biex ibijaw fis-suq. L-ħsad għadu ma wasalx, għadu mhux tajjeb biex jinbih u ħadd ma se jixtrihulek. Apparti li anke tkun qed tagħmel ħsara fil-produzzjoni tal-prodott ta' wara. Għaliex jekk inti ħatmur tbieħ xi ħaġa li għadha mhix lesta qamħa li għadha mhix naturali misjura, ħadd ma jixtriha, ħadd ma ser jafdak is-sena ta' wara meta terġa' tmur biex tbieħ il-qamħ. U allura wieħed mill-karatteristiċi li għandna bżonn nieħdu ħsieb fil-mixja tagħna waqt li qed nikbru fil-mulej hija propju li jkollna il-paċenzja. Bħala kredenti il-frott tal-paċenzja jikber fina meta verament nissottomettu ruħna għal dak li Alla jgħidilna. Jekk aħna ħanibqgħu nagħmlu dak li rridu aħna qatt ma nistgħu nikbru u ruħna qatt ma tista' tissaħħaħ. Ftakru li f'daw mid-49 ġurnata li ħajwasluna għal Pentekoste qed nitkellmu fuq il-maturità spiritwali kemm għandna nistudjaw il-kelma tal-Alla, naqraw il-kelma tal-Alla, inqattaw ħin ma' Alla sabiex nikbru, nimmaturaw spiritualment. Dana ma jsirx minnu mal-għada, dana jsir bil-paċenzja. Irridu bħala kredenti naraw li dak il-frott tal-paċenzja jikber fina, u allura rridu nissottomettu taħt Alla. Waqt li nafdaw li Alla se jtina dak li għandna bżonn fi żmienu. Aħna forsi rridu xi ħaġa rridu għallum. Imma Alla qed jgħid isma' jiena ħantielek sentej oħra x'sentej oħra ħajkun il-waqt li inti tuża u tagħmel il-ġid. Allura f'dak is-sentejn aħna rrid konna l-paċenzja nistennew u nikbru, nissaħħu fir-ruħ tagħna spiritwalment. Ġwanni fil-fatt il-Battista li qed nitkellmu fuq Ġwanni il-Battista ma twilidx jagħmel in-nies. Imma nafu wkoll li Ġwanni waqt li kien il-pjan tal-Alla li jkun il-bniedem li jwitti triq għal-mulej kien Ġwanni li il-pjan tal-Alla għalih kien li jwitti triq għal Jexua kellu l-ewwel li jikber u jissaħħaħ fl-ispirtu tiegħu. U hekk qed naraw f'din l-iskrittura li għadna kif rajna mill-Vanġelu tal-Apostlu Luqa, t-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Da ma ddeċiġix xi darba u qal u jara jien ħan iddeċidi llum ħammur nibda nippretika fuq il-wasla tal-Messija. Le, ħareġ mid-deżert, ma jiltaqa' mal-poplu, ma jiffaċċja lill-poplu tal-Alla, ma jiffaċċja lill-Iżrael biex wassal il-messaġġ li Jaxua kien ġej, is-Salvatur kien wasal biex jiġi meta qallu Alla, mhux meta ddeċida hu li huwa iż-żmien opportun. Għaliex Ġwanni kellu jqatta dak iż-żmien kollu fid-deżert?
biex jiġbor xi informazzjoni fuq Jaxua, forsi kien hemm xi ħaġa li ma kienx jaf, forsi kien hemm xi biċċa informazzjoni speċjali li ma sabiex sara kien għalu allura kellu jaqpa' fid-deżert u jistudja. Le, xejn minn dan, għal kontrarju, Ġwanni kien qiegħed fid-deżert biex jiżviluppa il-karattru tiegħu. U l-istess pereżempju għamel Alla bil-poplu fid-deżert għal 40 sena vjaġġ ta' 8 ijiem, vjaġġ ta' ġimgħa, 40 sena biex waslu mill-Eġittu għall-Art Imwiegħda. Imma x'ġara matul dawk l-40 sena, ġara illi Alla kien qiegħed innaddaf, kien qiegħed jimmatura spiritwalment il dak il-poplu li issa kien ser jidħol fl-Art Imwiegħda. U wara 40 sena, Alla ra li l-poplu kien lest biex jidħol fl-Art Imwiegħda. 40 sena illi mixin fid-deżert u spiritwalment qed jissaħħu f'ruħhom. Aħna wkoll ħbib tiegħi ngħaddu minn dak il-perjodu. Żmien huwa żmien perjodu illi fih suppost li niżviluppaw, nikbru spiritwalment, nissaħħu spiritwalment. Ġieli ngħaddu minn deżert aħna niffaċċjaw kulħadd jaf kif inhi l-ħajja titfalek għal wiċċek affarijiet bla doġġ u dak huwa d-deżert li aħna għaddej minnu. Ma rridux naqtaw qalbna. Dak huwa żmien li Alla qed juża biex aħna nissaħħu biex aħna nikbru spiritwalment. Minħabba il-ħajja maġla tal-lum, pereżempju, ħafna ma dawk li jiġu distratti mill-preżenza tal-Alla. Il-ħajja maġla tal-lum qed iġġiel ħafna li jsommu il-bot milli jersqu lejn Alla. Għaliex għax irid inqum kmieni, imbagħad ħammur għax-xogħol, ix-xogħol irid nagħmel l-overtime, kif nagħmel l-overtime irid immur id-dar inħassar li jkollu norqod. U l-Alla ma ndaħluh imkien fil-ħajja tagħna. Disgrazzjatament il-ħajja llum hekk ġibniha. Allura x'jiġri? Jiġri illi se jkun hemm perjodu fejn Alla nies bħal dawn irid jgħaddihom minn dak id-deżert. Irid jgħaddihom minn perjodu fejn ikunu waħedhom biex ikunu kapaċi jitfgħu l-attenzjoni tagħhom kollha kemmi fuq Alla. Ħafna huma l-istejjer li nisimgħu, naf li bħali tisimgħu testimonjanzi, jiena wkoll għandi testimonjanza personali tiegħi fejn nista' ngħid iva. Kien hemm żmien fejn Alla għaddini minn perjodu, għaddini minn żmien fejn kelli nfittxu. U biex infittxu kelli nitfa' l-attenzjoni tiegħi fuqu totalment. U f'dan il-perjodu meta bniedem jista' isib lil Alla. Irridu ninqataw mid-dinja. Mekk inti ħatinqata' mid-dinja x'se jiġri? Ħatgħaddi minn deżert. Ma taftakar li f'dak id-deżert inti m'intix qiegħed waħdu. Fil-fatt irridu noqogħdu attenti għax ħafna u f'dan il-perjodu li Alla ikun qed jirfinana, ikun qiegħed jibni fina il-karattru li għandna bżonn biex inkunu nistgħu nwettqu l-messaġġ tiegħu. U għalhekk irridu nkunu paċenzjużi, għalhekk irridu nieħdu ħsieb li jkollna naqgħa tal-paċenzja. Jiena naf pereżempju ħafna illi għaġlu fil-mixja tagħhom. Jiena naf ħafna li l-moment li bdew jattendu l-Knisja, xarej 3, 4, 6 xhur wara ħarġu jiftħu Knisja r-rashom għaliex għax issa kapaċi nitlob fuq in-nies u nkeċċi xjagħti u kapaċi nitlob fuq in-nies u issa jfiequ. Araw xejdilna l-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu lill-Korintin. L-ewwel Korintin, kapitlu 12 vers 29. Jaqgħu il-koll apostli, il-koll profeti, il-koll għalliema, il-koll bid-don tal-mirakli, il-koll għandkom id-don tal-fejqan, il-koll jitkellmu bl-ilsna, il-koll li fissru. Jiġifieri il-koll jagħtu l-profeziji. Le, aħna nafu li l-ġisem tal-Messija huwa maqsum f'diversi partijiet. Minnu l-ispallej, minnu d-dirajn, minnu s-saqajn. U r-ras huwa Jaxua il-Messija.
Li rrid ngħid huwa li inutli nippruvaw nitfgħu ministeru fuqna biex nakkwistaw il-popolarità. Għaliex ħafna drabi dal-affarijiet isiru għal popolarità. Mhux qed ngħid li m'hemmx minnu ġenwin ħalli ma nitfgħux il-kulħadd fl-iskola, hemm ħafna li huma għalliema tal-kelma li huma ġenwini. Imma mbagħad għandek daw in-nies li jfittxu il-popolarità, li jfittxu isimhom. U allura jaġlu biex jagħmlu l-affarijiet mingħajr ma jistennew l-Alla jibnihom spiritwalment, isaħħilhom ir-ruħ tagħhom biex jippreparhom għal dak li hu irid li jużhom fih. Fil-fatt Alla m'għandux problema jagħmlek popolari. Għal min jagħmel da xogħol biex ikun popolari għalkemm ma tantx huwa popolari, ma Alla m'għandux problemi jagħmlek popolari man-nies sakemm inti tuża dik il-popolarità biex tipproklama u twassal il-messaġġ tas-salbna tal-Alla. Mhux biex turi int kemm int kapaċi tkeċċi xi ħadd u int kemm kapaċi titlob fuq in-nies jfuqhom, biex twassal il-messaġġ ta' Alla. Dak u l-iskop tagħna għalhekk naħdmu fl-għalqa tal-mulej ma naħdmux fl-għalqa tal-mulej biex aħna nkunu popolari. Imma naħdmu fl-għalqa tal-mulej biex immexxu il-messaġġ tal-kelma tal-Alla. U huwa biss meta Alla jarana li aħna lesti li nistgħu noħorġu mid-deżert u nidhru quddiem il-poplu illi Alla jiddeċiedi li joħroġna minn dak id-deżert. Dina l-istess bħal meta naraw pereżempju nerġgħu mura l-istorja tal-poplu fid-deżert kien jimxi meta l-isħaba kienet tiċċaqlaq u timxi. Meta l-isħaba kienet tintrefa' u timxi huma kienu jippakjaw it-tinda tal-laqa, kienu jikkampjaw il-kampijiet tagħhom, jippakjawhom, jerfgħu kollox u jibdew mixjin. Għaliex? Għax Alla qed jgħidilhom ejja ħanimxu. Meta l-isħaba kienet tieqaf, il-poplu kien jaqaf. Kien jimxi biss meta Alla kien jgħidlu biex jimxi. U hekk irridu nagħmlu aħna. Ma nistgħux naġlu fis-sejħa tagħna għal dak li Alla irid minna. Irridu nistennew l-Alla jgħidilna, jurina fejn jridna, x'irridna nagħmlu, x'jridna nagħmlu għas-salbna tiegħu. Liema pożizzjoni Alla irid ipoġġik lilek, f'liema pożizzjoni jrid ipoġġik. Jew inkella ħadd tażel l-aħjar pożizzjoni inti. U hawnhekk fejn tidħol il-paċenzja u nistennew l-Alla imexxina hu. Sakemm qed imexxina hu nerġa' ngħid mexxin fid-deżert. Ma jfissirx li huwa żmien ikraħ, ma jfissirx li huwa żmien fejn ħanbatu, huwa żmien fejn nitfgħu l-attenzjoni tagħna fuq dak li Alla jrid minna. U għalhekk irridu l-paċenzja. Illa li Alla m'għandux allox bit-tiegħi. Aħna forsi rridu xi ħaġa rriduha issa. Alla ma għandux allox fejn qiegħed. Għalih issa u 10 snin oħra, issa u 10 snin ilu. U għalhekk għandna bżonn il-paċenzja. Ejja ħalli nqattaw verament il-ħin tagħna f'dan id-deżert. Nfittxu wiċċ-Alla u naraw Alla xi jrid minna, fejn jrid ipoġġina fl-għalqa tiegħu għall-glorja tiegħu. Ejja ħanagħlqu dan il-programm b'talba qasira bħas-soltu Missier Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers. Mulej niġu quddiemek u nitolbok li tagħmel minni li nikber u nissaħħaħ fl-ispiritu tiegħi għall-glorja tiegħek Missier sabiex inkun kapaċi inwettaq dak ix-xogħol li inti trid inwettaq. Mulej għallimni l-importanza li nissottometti ruħi taħt it-tmexxija tiegħek u nkun paċenzjuż mulej. Inkun paċenzjuż li nistenna li nagħmel xi ħaġa meta inti tgħidli biex nagħmilha, meta inti tridni li nagħmilha mulej. Waqt li nistenna s-sejħa tiegħek. Għamel li kolli din il-paċenzja mulej. Għamel li nkun kapaċi nistenna minn għandek un qatta l-ħin miegħek sabiex nkun nista' nisma' minn għandek mulej. Missier nfaħħar ismek għax inti iżżomm ħajti f'idejk. Inti taf x'inhu l-aħjar għalija. Inti taf x'inhu meta hu l-aħjar mument li jiena nagħmel il-pass li inti tidni nagħmel. Mulej jiena fidi, il-fidi tiegħi hija biss fik u fik biss nittama. Għax inti biss tista' turini triq li rrid ngħaddi minnha mulej. U jiena minn dik it-triq irrid ngħaddi, it-triq li inti qed tpoġġilu qudiemi. Illa li dik hija triq fejn inti
tkun qudiemi bħal sħaba filgħodu mulej u bħal kolonna tan-nar warajja biex tmexxini u tipproteġini fi triqatek. Mulej għenna ħalli tikber fija l-fidi f'dak li inti tridni nkun. Fli inti tridni nkun mulej. Mhux naħseb jien illi huwa l-aħjar għalija mulej. Sabiex meta jasal dak iż-żmien inkun kapaċi anki naħdem għas-saltna tiegħek b'kuraġġ. Iva mulej, imlila qalbi bil-kuraġġ ħalli nkun kapaċi nagħmel dak li inti tridni nagħmel mulej biex inkun nista' nwettaq il-pjan tiegħek f'ħajti. Mulej fisem ibnek Jexua il-Messija, Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi u r-Re tal-Rejiet, inwassallek din it-talba quddiem tron fis-smawiet. Għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programm ieħor għada ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.